Tlet affarijiet li kellu la Violet tas-sena l-oħra li kienu vera sbieħ. Il-friċ tad-dips, il-friċ tal-ġelat u l-bathroom. U tlet affarijiet qar minn tas-sena l-oħra. Sorry, qabel ma tirrispondi, ma s-sena l-għadet ma kellkomx bathroom. Le, fuq wara s-sġġara, għalhekk kif breddik is-sġġara. Le, ma kienx bathroom fejn tistgħu tarawna naħtu snin l-ewwel. Kellna behind the scenes. Isma' jien kieku naqbiża sewa, mhix nisbaħ ħaġa tara lilek il-Clinton, il-kulħadd. Ma somma għalliha. Jaħsel id-dentatura. U jobs, kossejarek. Ħaktwa! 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 Insomma, kom. Ejja, tlet affarijiet koroħ fej l-ewwel sena li tħalta li għajt. Biex jirranġawhom tagħlek. Selwin. Selwin. Le, Selwin inħobba. Eja, ejden tlet affarijiet. Il-bandla. Il-bandla kont vera noboda, Eh. un baċ nitħalt, I fell in love with it.